L-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch ikkonfermat ir-rating ta' A+ bi prospetti stabbli għal pajjiżna. Dan minkejja li tul il-pandemija, l-Aġenzija naqset il-prospetti tal-Belġju, Franza, il-Latvja u r-Rumanija minn stabbli għal negattivi u tat downgrade fir-rating tar-Renju Unit minn AA għal AA- bi prospett negattiv. Naqset ukoll ir-rating tal-Slovakkja minn A+ għal A. L-esperti ta' Fitch magħrufa li ma jaħarsu lejn wiċħadd isemmu fost oħrajn il-potenzjal ta' tkabbir għal żmien medju f'Malta huwa ferm ikbar mill-medja fiż-żona euro. Hawnhekk isemmu tkabbir potenzjali ta' bejn 3% u 3.5% tal-prodott domestiku gross. Ir-rapport jgħid ukoll li minkejja l-impatt negattiv estern minħabba l-pandemija, pajjiżna se jibqa' b'surplus fil-kaxxa ta' Malta. Fil-fatt l-andament ekonomiku ta' pajjiżna ser ikun 2.1 punti perċentwali aħjar mill-medja taż-żona euro fl-2020. Fitch issemmi wkoll il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' 900 miljun euro li tħabbar ix-xahar l-għadda mill-Prim Ministru Robert Abela. Jgħidu kif dan il-pakkett finanzjarju ta' għajnuna jammonta għal 6.8% tal-prodott domestiku gross tas-sena l-oħra. L-esperti ta' Fitch nutaw ukoll l-akbar investiment industrijali li se jkun qed jagħmel il-Gvern dak ta' 400 miljun euro li se jgħin biex titjieb l-infrastruttura fl-industrija. Fitch tgħid ukoll li d-dejn pubbliku mistenni jistabbilizza fis-sentejn li ġejjin u jkun 60% tal-prodott domestiku gross. Dan ifisser li se jibqa' ferm anqas mill-livell fl-2012 taħt amministrazzjoni nazzjonalista. L-Aġenzija ta' Kreditu titkellem ukoll fuq in-nuqqas ta' domanda esterna iżda jisħu li Malta ser tibqa' tesporta aktar milli timporta. Ir-rapport jirreferi wkoll għall-impatt fuq is-suq tax-xogħol minħabba l-pandemija. Dan ir-rapport eċċellenti għall-ekonomija Maltija jisegwi ieħor li ħareġ din il-ġimgħa mill-Kummissjoni Ewropea li nnota li bir-rispons ta' għajnuna mill-Gvern Malta għandha l-aħjar andament ekonomiku fiż-żona euro. Il-Prim Ministru Robert Abela laqa dan ir-rapport pożittiv minn Fitch u fuq Twitter aċċenna għad tkabbir b'saħħtu li l-Aġenzija ta' Kreditu nnutat li ħajkollha l-ekonomija Maltija. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna qal li dan ir-rapport jixed il-fiduċja li għandha l-Aġenzija tal-Kreditu f'reżiljenza tal-ekonomija Maltija.